Aħseb u wara min ikollu jixtri ikel gluten u lactose free minħabba problemi ta' saħħa. L-aktar jekk tkun aktar minn persuna waħda ġo familja. Ilna mbagħtu wisq u ħadd ma jrid jgħinna. L-ikel diġà jqumilna 3 darbit aktar u issa bloli tal-ħajja ġejna qar u war. Dan kien wieħed mill-ħafna kummenti fuq il-medja soċjali li jixhed biss ftit minn dak li għaddejjin minnu diversi individwi u familji minħabba l-għoli tal-ħajja. Kummenti oħra jinkludu rabja li x'huma ħafna dawk li mhux jirnexxielhom ilaħqu mal-ispejjeż ta' kull xahar minħabba li jaqalgħu minimum wage. Persuna oħra stqarret li qatt ma kienet ħadmet minħabba li tbati minn problemi f'dara, iżda qalet li issa kellha tmur taħdem għaliex mhux qed tlaħħaq mal-għoli tal-ħajja. Dan u aktar ikompli juri kemm f'pajjiżna għandna diversi persuni li ma jirnexxilhomx ilaħqu sal-aħħar tax-xahar kemm bil-pensjoni jew inkella bil-paga li jaqalgħu, tant li kultant lanqas ikunu jistgħu jixtru l-affarijiet essenzjali kollha li wieħed ikollu bżonn ta' kuljum. Fil-fatt ċifri maħruġa mill-NSO juru li bejn Ġunju u Lulju kien hemm żieda fl-indiċi tal-prezzijiet illi jitfa' dawl fuq l-għoli tal-ħajja. Dan l-indiċi jikkonferma li kien hemm żieda fil-prezzijiet tal-ikel u x-xorb, żieda fil-prezzijiet ta' ristoranti kif ukoll żiediet fil-prezzijiet ta' apparat domestiku u servizzi ta' trasport. L-istatistika tal-NSO turi żiediet fil-prezzijiet b'mod konsistenti sa minn frar ta' din is-sena. L-akbar żieda fuq sena u forsi l-aktar żieda sinifikanti kienet marbuta mal-ispejjeż tal-familji fejn tidħol l-edukazzjoni.